Il-Gvern irnexxielu jsalva soċjetà mużikali oħra minn riskju imminenti ta' żgombrament. Il-15-il waħda f'din il-leġislatura wara li ffirma l-konvenju maċ-ċenswaristi tas-seda tal-Għaqda Soċjali Mużikali Kristu Sultan Banda Pawla. Bil-ftehim li ġie ffirmat id-drittijiet kollha taċ-ċenswaristi għaddew taħt il-Ministeru għall-Kultura biex bekk il-gażin jista' jkompli opera l-ġid tal-komunità u tat tradizzjonijiet Maltin. L-għaqda bħal-14 ta' qabilha kienet f'riskju serju minħabba sitwazzjoni legali marbuta mal-kirja virġenti li setet wassal għal żgombrament. L-investiment totali f'dan il-gażin se jaqbes il-miljun euro bil-kuntratt finali mistenni jiġi ffirmat fi żmien sentejn biex it-titlu tal-proprjetà jiġi konsolidat favur il-Gvern. Il-binja se tingħaqad mal-portafol ta' proprjetajiet amministrati minn kumitat apposta fil-Kunsill Malti għall-Arti. Il-Ministru responsabbli Owen Bonnici qal li l-Gvern reġaġixxa b'impenn u determinazzjoni biex jipproteġi dawn l-istituzzjonijiet kulturali li jagħtu kontribut qawwi fis-soċjetà. Aħna bħala Gvern ħadna deċiżjoni illi nidħlu għal dawk il-każini li kienu f'riskju ta' żgumbrament. U fil-fatt kieku għamilna xejn illum għandna 15 il-każin illi spiċċaw barra fit-triq. Mbagħad għaddiju diskors fuq il-festi kemm huma sbieħ u kemm huwa importanti u l-volontarjat. Bil-ħidma li għamilna aħna investejna 30 miljun biex salvajna 15 is-soċjetà mużikali biex issa is-soċjetajiet mużikali li kienu f'riskju għandhom il-futur tagħhom assigurat. Il-President tas-Soċjetà Mużikali Fraħal Ġdid Clayton Kaskun Portelli esprima s-sodisfazzjon għal ftehim. Le, sodisfazzjon kbir u kif konna titkellmu qabel mill-kumitat, anke l-kumitati ta' qabel, kulħadd dejjem at the back of their minds jewdnu illi xi darba oħra il-kirja ħadd ingħalaq imma permezz tal-inizjattiva li ħall-Gvern u l-assistenza kollha li ħadna minn il-Gvern issa dik il-problema tista' tgħid riżolta.